Inselmilkom. Illum it-tlieta 9 ta' Marzu nilqakom għal din il-quddiesa u t-talba tar-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Waqt il-quddiesa tal-lum niftakru fil-vittmi ta' din il-pandemija, fil-qraba tagħhom, fil-morda, fil-frontliners, fil-volontira u f'kull persuna oħra li f'dan iż-żmien delikat li għaddejjin il-koll minnu qed jagħmlu l-almu tagħhom sabiex jiġġieldu dan il-virus. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Din il-quddiesa qed nitolbu b'mod partikolari għal vittmi tal-pandemija COVID-19. Kienet inizjattiva tal-Isfiet tal-Ewropa biex matul ir-Randan, minn ras ir-Randan sa tmiem ir-Randan, kull jum f'xi pajjiż ikun hemm quddiesa mill-konferenza tal-Isfiet propju biex nitolbu b'suffraġġju għal vittmi tal-pandemija. U llum hija l-ġurnata meta qed nagħmluha f'Malta għal Malta u Għawdex, qed nagħmlu din it-talba speċjali għal vittmi matul din is-sena u wkoll għal qraba tagħhom u l-familji tagħhom biex immulej ukoll jagħtihom il-faraġ u l-għajnuna. Nitolbu wkoll illum ħafna daw kollha li b'xi mod jew ieħor huma impenjati f'din il-ħidma kontra l-virus u wkoll biex aħna narfu r-responsabbiltà tagħna illi nieħdu l-miżuri kollha neċessarji għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija naturuħna s-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem l-għajnuna tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Dak iż-żmien Għażarija waqaf nofs in-nar, fetaħ fommu u talab u qal: Minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħnina tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abram il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wett nisel blat daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna l-iżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna, illum aħna ċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej, la hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju, la offerta u lanqas inċens, u lanqas baqa' mkien fejn offrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn itolbuk ħnina. Madankollu b'qalbna niedma u ruħna mċekkna, jalla nkunu li noġbu quddiemek, qisna b'sagrifiċċji tal-ħruq ta' ngħaġ u barrin, qisna b'eluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk, għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqalniex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħnina tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb
u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Traqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Flimkien ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Pietru resa lejn Ġesu qallu mulej xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jien naħfirlu sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-satna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbiegħu martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej nixtieħed qudiemu jitolbu jgħidlu, Sinjur, stabar ftit bija kollox irrodlok. Is-Sinjur ġietu ħassra minn dak il-qaddej bagħtu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minnhom u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej ssieħbu nxtieħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu stabar ftit bija u rodlok. Imma dak ma rridx jaf. Mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu il-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata' għalih u qallu ja qaddej ħażin. Meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħnina, ma kienx imissek int ukoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidej min jaħru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Ġesu jsemmi waħda mill-karatteristiċi prinċipali tagħna bħala Nsara, il-maħfra, u jgħid li għandna naħfru dejjem u li għandna niftakru li kif Alla jaħfer lilna, hekk għandna naħfru aħna l-oħrajn. Huwa diffiċli li taħfer u Pietru hawnhekk fl-Evanġelju ħaseb illi se jkun ġeneruż meta li Ġesu qallu xi kemm il-darba naħfes sa 7 darbiet, speċi qed jgħidlu ħafna. U Ġesu wieġbu mhux sa 7 darbiet imma sa 77 darba. Jiġifieri espressjoni li tfisser bla limitu. Għandek taħfer dejjem. Dak hu illi irid minna Ġesu aħna
bħala insara. Diffiċli taħfer il għaliex mhux biss ikun hemm xi ċirkustanzi partikolari fil-ħajja, ma kultant anke fil-ħajja ta' kuljum. Meta tiltaqa' ma' esperjenzi iebsa. Pereżempju, xi ħadd illi ipprovajt taqdih u tisma' li jgħid kontrik. Xi ħadd illi fdajtu u tħoss illi kun labek wara darek. Xi ħadd li għamiltlu l-ġid u tħoss li pattilek bid-deni. Diffiċli u tħoss meta tgħaddi minn esperjenza bħal din tħoss. Imma hawn kultant li niżbaljaw aħna il-maħfra mhijiex qiegħda fli tħoss imma fli tagħżel fid-deċiżjoni tiegħek. Dik hi l-maħfra. Li inti anki jekk tħoss tagħżel li ma tpattix deni b'deni, li ma tagħmilx vendikazzjoni, li ma żżommx f'qalbek, illi tipprova tagħmel il-ġid anki lil min naqsek. Hija deċiżjoni. Inti jista' jkun tgħid taf x'qed inħoss jien. Minkejja dak li nħoss, mhux għax qed inħossni tajjeb, imma minkejja dak li nħoss, nagħżel illi naħfer. Maħfra ma tfissirx li inti ma taħdimx għal dak li hu sewwa l-ġustizzja. Ħansemmi eżempju il-vjolenza domestika fid-djar, fil-familji. Ma tistax tgħid jien naħfer allura inkompli insofri l-vjolenza l-abbuż mingħand ħadd ieħor. Li inti taħdem, għandek taħdem biex tneħħi l-abbuż, għandek taħdem biex tieqaf il-vjolenza domestika. Ma tfissirx imma taħfirx. Maħfra tfisser li taħdem ukoll għal dak li hu ġust u tkompli taħdem għal dak li hu sewwa, imma mhux li tagħmel vendikazzjoni. U Ġesu hawnhekk jidilna xi ħaġa importanti permezz din il-parabola, jgħid ftakru kif Alla jaħfer lilkom. U Alla jaħfrilkom ħafna, mel intom aħfru wkoll. Għalhekk jagħmel dak il-paragun bejn dak il-raġel li kellu dejn ta' 10,000 talent mas-sultan u s-sultan ħafirlu. Ma mbagħad ma kienx lest dan li jaħfer lill-ieħor għax kellu jagħtih 100 dinar. Id-differenza hija enormi, 10,000 talent hija somma kbira ħafna, dejn 100 dinar. U l-messaġġ ta' Ġesu huwa ftakru kemm Alla jaħfrilkom, intom ukoll għandkom taħfru l-oħrajn. U nindunaw bħal ħafna affarijiet oħra fil-ħajja tagħna illi meta nimxu kif qalilna Ġesu aħna mmorru aħjar. Aħna ngħixu iktar fil-paċi. Għax il-maħfra tfisser li inti tgħix iktar u iktar ħieles, ma tkun priġunier ta' ħadd. Ġieli ikun hemm każijiet anke pereżempju fil-familji meta ikun hemm jiġri xi ħaġa u wieħed jibqa' is-snin din l-esperjenza kera u ma tħallihx jgħix fil-paċi. Issu mblukkat. Ma l-maħfra tgħinna biex aħna ngħixu tassew ħielsa kif iridna l-Mulej. Jien nitolbuh din il-quddiesa, ispirati minn din il-kelma tiegħu biex aħna dejjem naħfru ma npattux deni b'deni, ma nagħmlux vendikazzjoni u li nitolbu kuljum dik it-talba imma ngħixuha tassew aħfrinna bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina.
Ressu issa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-aħbarijiet tajba tal-imħabba u ħniena tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena l-grazzja mulej li aħna dejjem naħfru bħalma inti taħfrilna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li mietu minħabba l-pandemija, nitolbuk biex tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu b'xi mod jew ieħor biex jiġġieldu l-virus tal-pandemija biex inti tagħtihom l-għajnuna u tkompli issostnihom ukoll fil-ħidma tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex aħna nieħdu b'serjetà u nsegwu bir-reqqa il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja u nħarsuha bisħieħ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej minn idejn is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna meħtijietna u taqlanna il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li żied jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk ma' nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Li Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal
Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġism li jenata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana jinto Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra ġoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitxa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li fiha aħna nitolbuh għafrinna bħalma nafru lil min ħati għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna tlubietna bħalma aħna nafru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżeħ l-isna mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrit fija, int li tixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaqq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, it-qarbina mqazza li għamilna mulej tatina l-ħajja, issaffina miħtijietna u tħarisna minn kull ħażen. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħaj lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-irwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għere l-għaraq tad-demm. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubieta ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minuħat jalina, u la daħannix fit tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħat jalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħat jalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu u s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Sant'Esmorina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Qabża ta' kuljum għatina llum, għafrinna n-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Mill-bidu u s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Sant'Esmorina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Qabżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Glorja lil Missier u lil Ibn u lil Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-attalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Enna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imazza Marija. Tlopa lina. Imazza Alla. Tlopa lina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Tlopa lina. Ta' Kristu. Tlopa lina. Il-Knisja. Tlopa lina. Tal-ħniena. Tlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Tlopa lina. Muxebba. Tlopa lina. It-tama. Tlopa lina. Li żjed safja. Tlopa lina. Li żjed nadifa. Tlopa lina. Bla teba. Tlopa lina. Li tistħoq l-imħabba. Tlopa lina. Tal-aġeb. Tlopa lina. Tal-parir it-tajjeb. Tlopa lina. Ta' min ħalaqna. Tlopa lina. Ta' min salvana. Tlopa lina. Xebba kollok għaqal. Tlopa lina. Xebba li tistħoq kull qima. Tlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Tlopa lina. Xebba kollok seta. Tlopa lina. Xebba kollok ħniena. Tlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Tlopa lina. Mera ta' qdusija. Tlopa lina. Front tal-erf. Tlopa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Tlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Tlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Tlopa lina. Amara ta' kull tieba. Tlopa lina. Guarda mistika. Tlopa lina. Torri ta' David. Tlopa lina. Torri ta' Lavorju. Tlopa lina. Dar ta' Deb. Tlopa lina. Arka ta' rabta ġdida. Tlopa lina. Bib ta' sema. Tlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Tlopa lina. Saħħa tal-morda. Tlopa lina. Kien tal-midinbin. Tlopa lina. Faraġ tal-migranti. Tlopa lina. Faraġ tal-imniktin. Tlopa lina. Għajnuna tal-insara. Tlopa lina. Sultana tal-anġli. Tlopa lina. Sultana tal-patriarki. Tlopa lina. Sultana tal-profeti. Tlopa lina. Sultana tal-apostli. Tlopa lina. Sultana tal-martri. Tlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Tlopa lina. Sultana tal-verġni. Tlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Tlopa lina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Tlopa lina. Sultana mtella s-sema. Tlopa lina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Tlopa lina. Sultana tal-familja. Tlopa lina. Sultana tal-paċi. Tlopa lina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Smana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħollarina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażlu Alla, itolbuk bil-ħerqa, intlagħu fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi jkun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħin u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-ismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min ikun imsejjaħ jieħu l-vaċċin jagħmel dan b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Flimkien jew inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.